Illum ħanaqraw biċċa mill-istorja Il-Munita tad-Debb ta' Anita Busuttil. Kevin u Lara kienu ilhom jaħsbu ħafna dwar minn fejn kienet ġiet dik in-nofs munita li kienu sabu għand il-bużnanna Tonina. Xi 4 ġimgħat qabel kienu qegħdin fil-kantina tal-bużnanna jiżbarazzaw. Fil-verità, kienu qegħdin jilagħbu u jiżbarazzaw fl-istess ħin, għaliex għalihom dan kien passatemp. Fit-tmiem kull ġimgħa kienu offrew li jmorru għand il-bużnanna tagħhom li issa kienet qrib 80 sena biex jagħtuha daqqatit. Ixtaqithom jiżbarazzaw il-kantina sabiex tkun tista' tarmi xi affarijiet li kienet ilha taħżen. Minħabba li ma setax tinfiret minn dawn il-ħwejjeġ waħedha, staqsiet lin-neputijiet tagħha, it-tewmin Lara u Kevin biex jgħinuha. Lara u Kevin kienu l-uniċi żewġ neputijiet li kellha. Ir-raġel tagħha kien mitwaqt xogħol waqt il-gwerra u Alla m'għamlu. Sfortunatament anke t-tifla tagħha, Lina, kienet mietet. Imma għalkemm kienet soffrit l-imwiet tal-aktar żewġ persuni għal qalba, kienet kuntenta li kien baqala lil Sandra, bint Lina, kif ukoll it-tewmin Lara u Kevin, iż-żewġ titfal ta' Sandra. Huma kellhom 11-il sena u kienu tnejn avventurużi, dejjem lesti biex jaraw x'jistgħu jiskopru fir-raħal ta' ħażebbuġ fejn kienu joqogħdu. Għalkemm kienu tewmin, ma kinux fula maqsuma, ħlief għal xarhom li kien lix u tal-lewn kannella ċar. Kevin kien twil għall-età tiegħu u ommu kienet tgħid li kien jieħu wara missieru. Lara kienet kemm xejn iqsar minnu, b'wiċċ tajjar in-nar. Fl-iskola kienu tnejn bravi, għaliex kienu jieħdu l-istudju bis-serjetà. Kienu tnejn jemnu li l-mistoqsija oħt il-erf u l-iskola kienu magħrufin bħala staqsini 20 għaliex dejjem kellhom xi mistoqsija lesta f'kull ħin tal-ġurnata. Meta l-bużnanna Tonina qaltilhom bl-idea tagħha, huma mill-ewwel aċċettaw li jgħinuha għaliex minn dejjem xtaqgħu jinżlu jaraw x'kien fiha l-kantina. Ir-ħewla Sanda kmieni s-sibt filgħodu, bdew iqallbu fost l-antikitajiet li kellha u jpoġġuhom f'xi tip ta' ordni. Sabu magna tal-ħjata li biha l-bużnanna kienet ħit l-ilbies tan-nies. Sabu wkoll żewġ settijiet tat-te u l-kafè, kitla u kuċiniera. Viċin tagħhom, frokna tal-kantina, sabu senduq. Kien mimli ħwejjeġ u xi għodda li probabbilment kienu tal-bużnannu. Wara mewtu, il-bużnanna kienet refet xi tifkiriet tiegħu fil-kantina. Kienet iddeċidiet b'mod riżolut illi minn dawn ma kienet se tinfiret qatt. Fost l-affarijiet li kien hemm sabu kaxxa żgħira marbuta b'ċoff aħmar peprin. Il-kurżità qlbithom u ħallew iċ-ċoff biex jiftħu l-kaxxa. Fin-nofs, imqiegħda fuq it-tajjar, kien hemm parti minn munita li kienet tidher antika ħafna. Il-munita kienet nadifa tazza u mid-daqqatajn wieħed seta' jara li kienet titnaddaf ta' sikwiet. Fuq il-wiċċ tagħha kien hemm ras ta' Anġlu u fuq wara kien hemm xi kliem, iżda ma setgħux jaqrawh sew. Għaddew xi 4 ġimgħat u t-tewmin ma setgħux jgħixu aktar bil-kurżità. Iddeċidew li jistaqsu lill-bużnanna Tonina dwar din il-munita. Ħadu l-kaxxa magħhom u meta wrewha lill-bużnannithom wiċċaq ras. Iżda wara ftit bidlet l-espressjoni tagħha. Qaltilhom li dik ma kinitx munita, iżda parti minn medaljun li għaliha kien speċjali ħafna. Huma staqsewha jekk setgħux iżommuh. Wara li damet ftit ittella u tniżżel, aċċettat, iżda ġellithom iwedduha li kienu ser jieħdu ħsieb il-medaljun. Ingħatfuh ta' spiss u żommuh x'imkien fi żgur. Minħabba li l-bużnanna bdiet taqta' fil-qasir, u qisha ma riditx titkellem aktar dwar il-medaljun, it-tewmin iddeċidew li jsiru jafu aktar dwaru. Imma lil min setgħu jistaqsu? Ma kien hemm ħadd li kien jifhem fl-istorja ta' Malta, ħlief il-professur Gatt, storiku u xjentist li kien jgħix ġo dar antika, tant kbira u li twaħxek. Il-professur kellu dellu tqil u n-nies kienet tibża minnu daqs il-bar ta' Jannar. Ma kien iħobb jitkellem ma' ħadd u kien qisu wieħed minn ta' wara l-muntanji. Ħadd ma kien imur iżuru għaliex kien jgħix f'dinja liegħ. Joħroġ biss darba fil-ġimgħa biex jagħmel ix-xirja,
jew biex iżur il-librerija pubblika. Dejjem kien ikun liebes l-istess kot twil u iswed. Xaru kien iżommu twil u mhux ippetnat u wiċċu kien imkemmex u donnu jżid idwejjaq. Kien jagħtik l-impressjoni li jekk tistaqsih xi ħaġa ma jwiġbekx, iżda jarma jirrabja. Biex ikompli jagħti din id-dera ta' biża', kien iżomm żewġ tiklieb feroċi fil-ġnien kbir tiegħu. Allura taħsbu li da tfal ħajsaqsuh li dan il-professur x'inhi din il-munita? Ejja nkomplu naqraw ħa naraw x'inhi.